L-ebda għadu ikbar minn dak l-għadu li titrakkaħ ta' ħabib. Jekk aħna s-sustanzi, qegħdin nħarsu lejhom bħala sustanzi li huma tajbin, ma rridx ngħid ma jagħmlu ħsara, li nħarsu lejhom bħala sustanzi tajbin, nippromotjawhom, allura hemmhekk qegħdin nisparaw għasqajna. Dan kien id-diskors ta' Noel Sherry, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Oasi, waqt seduta tal-Kumitat Konġunt dwar l-affarijiet soċjali u dwar il-familja li matula kienet diskussa l-Policy Nazzjonali dwar id-droga f'pajjiżna. Min-naħa tagħha Stefania Dimek, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond, qalet li l-użu tal-kannabis jieħu post l-iżvilupp tal-bniedem kemm żvilupp fiżiku kif ukoll l-iżvilupp mentali, speċjalment meta wieħed jibda jagħmel użu mill-kannabis sa ta' żgħira. Dan fil-waqt li l-użu ta' din id-droga jista' faċilment jiftaħ il-bibien għal użu ta' sustanzi oħrajn. Cannabis does lead people to use other drugs. Mix-xogħol tagħna, waħda mill-ikbar challenges li toffrilna di hija illi n-nies illi jużaw is-sustanzi l-emozzjonijiet tagħhom jiġu namd, inti qisek qed titfi l-emozzjoni, imma dak ifisser li inti jekk hemm problema, jekk hemm diffikultà, bħal qisek qed tpoġġiha taħt it-tapit. Stefania Dimek staqsiet dan l-abbozz ta' liġi abbażi ta' xiex ġie propost. Aħna ħarisna lejn il-white paper u qisu immaġinajna li kien ħajkun fiha ħafna iktar riċerka biex tfasslu daw il-proposti. Sar xi forma ta' social impact assessment, pereżempju, provajna nifmu. Il-kap eżekuttiv tar Richmond sostniet li wieħed mill-punti kardinali u li l-gvern għandu bżonn jifhem aktar u jirrifletti bir-reqqa l-impatt li se tħalli din il-liġi fuq is-soċjetà in ġenerali. Komplet li l-legalizzazzjoni tal-kannabis tħalli barra l-kollox l-interess ta' tfal u tal-ġid komuni. X'messaġġ qed intuhom? Kif ħataffettwhom la daw ikunu infarfrin? Role modeling is one of the strongest ways how children learn. Kien hemm qbil illi it-kabbir tal-pjanta fid-dar ma stajniex nifhmu kif tista' la titħaddem, la tiġi enforzata. Min għandu tfal jaf illi da ma tista' taħbi xejn minnhom fid-dar. Barra minn hekk hemm il-Fondazzjoni Oasi kif ukoll il-Fondazzjoni Richmond tennew li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jikber l-użu tas-sustanzi u bil-legalizzazzjoni tal-kannabis is-servizzi tagħhom mhux se jlaħqu mad-domanda. X'in in-nies ħajibda jkollhom id-diffikultajiet, x'in in-nies ħajibda jkollhom il-health issues. Is-servizzi tagħna jifilħu għal din ħaġa. Matul il-laqgħa deputati nazzjonalisti preżenti Claudette Buttigieg, David Agiuso u Ivan Bartolo staqsew mistoqsijiet li rriflettew it-tħassib tal-poplu kif ukoll ta' diversi għaqdiet NGOs u professjonisti li jiltaqgħu magħhom fl-aħħar ġimgħat. Min-naħa l-oħra l-kemm preżenti fil-laqgħa deputati tal-Labor kienu assenti u ftit li xejn ipparteċipaw fid-diskussjoni. Tantu hekk li f'punt minnhom Claudette Buttigieg kellha tiġbdilhom l-attenzjoni. Diskreditu kbir. Ma nafx il-kollegi u mhix qed isegwu, ma dan huwa punt validu ħafna, Onorevoli Parnis, Sur Chairman. Dan f'riflessjoni għal mod kif il-partit sa' Roberta Bela qed jinjora l-kollox it-ħassib tan-nies u l-appelli ta' diversi professjonisti waqdiet tant li qed jażel li jibqa' dej bħal romblu minn fuq kulħadd.